Lidja Abela, l-istess bħal Roberta Abela, ma taqbilx illi ssir inkjesta pubblika u għalhekk bħal Prim Ministru qed tinjora l-karba Tom Jean Paul Sofija sabiex toħroġ il-verità kollha u jsir magħruf x'wassal sabiex sit ta' kostruzzjoni f'Kordin iċedi bil-konsegwenza li bina ta' 20 sena spiċċa maqtul ta' tiġrif. Isabel Bonnici ilha l dawn l-aħħar xhur tappella u titlob lill-Gvern ta' Roberta Abela biex jaħtar inkjesta pubblika dwar din it-traċedja. Iżda sa issa, 7 xhur wara, Abela għadu qed iwebbes rasu. Skont Lidja Abela l-inkjesta maġisterjali li għaddejja bħalissa għandha l-odda kollha neċessarji biex tilħaq lan tagħha. Fi kliem sempliċi ma tarax il-ħtieġa li ssir inkjesta pubblika. Kemm importanti li inkjesta pubblika tinfetaħ biex traċedja bħal din ma terġax issir. Iva, huwa importanti ħafna li tistemma karba tagħhom, ġifieri int qed tirreferi għall-om Jean Paul Sofija u xek. L-uġieħ tagħha ġifieri ma nistgħux nispjegaw u xek. Però jiena wkoll bħala avukat nemmen li l-inkjesta maġisterjali għandha l-għodda kollha neċessarji biex tilħaq lan tagħha u kif għandu jkun jinstab min huwa responsabbli għal dan l-inċident u jieħu dak li ħaqqu. Wara Net News ippubblika dawn il-kummenti Jean Paul Sofija esprimiet id-dispjaċir tagħha għal dak li qalet mart il-Prim Ministru fejn saħqet li tinsab diżappuntata ferm li jom bħala qed tgħid li inkjesta maġisterjali hija biżżejjed biex kulħadd iħallas temilu. U insistiet li bħala avukat Lidja Abela suppost taf li inkjesta maġisterjali ma tinvestigax mill-bidunet minn meta ngħatat l-art tal-Gvern. Isabel tistaqsi għaliex qed tibqa' ssir din ir-reżistenza kollha u kif bqajna ma tallimna xejn wara t-traċedja ta' Mirjam Paċ li kienet spiċċat vittma taħt it-terapien ta' dara stess. Hija tistaqsi lil Lidja qabel jekk hix kapaċi tħares lejn uliedna jekk terġa' sseħħ traġedja oħra. Hija tistaqsi wkoll il-Gvern x'qed iżommu lura milli toħroġ il-verità kollha dwar l-inċident li ħassat il-ħajja ta' bina fil-fjur ta' Żożitu. Inkjesta pubblika tgħin biex fil-waqt li tkun għaddejja l-inkjesta maġisterjali ikun assigurat li traġedja bħal din ma terġax tirrepeti ruħha bilha li l-ebda ma tgħaddi mill-istess uġigħ. Iżda l-Gvern ta' Roberta Abela jidher li se jagħżel li jkompli jsabbat saqajh u jinjora l-karba ta' imweġġa. Dan fil-waqt li minkjesta ta' kollha li għandu l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà, anke l-Pulizija baqgħu ma għamlu xejn u għadhom ma resqu lil ebda persuna legatament involuta f'dan il-każ.